Eluf raw il-filmat fuq il-medja soċjali li juri l-istat ta' abbandun li jinsabu fih il-grounds tal-futbol tal-Verdala f'Bormla. Madankollu l-ebda azzjoni għadha ma ttieħdet mill-awtoritajiet. Fil-filmat fuq Facebook jidher l-istat diżastruż b'tiġiġ u ħamiem mejjed fil-ground, it-tapit tal-ground maqluħ u mqatta, il-lasti msadda u maqluha minn posthom, tires mixħutin fil-ground, ġebel u ċnagen, ħmieċ u numri ta' perikli oħra f'dawn l-ispazji pubbliċi. Net News mar iżur dan il-post f'Bormla fejn ingħad fil-filmat online stess familji u tfal suppost imorru hemm biex jilagħbu l-futbol. Madankollu dan il-post ħalla jiddeterjora u jispiċċa fi stat ta' abbandun bil-possibilità li xi ħadd iweġġa jekk imur f'dan il-post. U aħna ikkonfermat, illum ġejtaw biex nitrenja naqra lit-tifel u qabel ma bdejna jiena qatt innaħħi il-ħmieġ tal-klieb. Il-ħmieġ tal-klieb, wara. Dawtaw. Għataraw, kolla qatt innaħħihom mill-ground daw jiena. Biex inkunu nistgħu nilagħbu. Ara, l-abbandun ta' dan il-ground. Ara, il-lasti, perikolużi u dawk ta' riċiklaġġ ma jgħidu xejn, daw li qegħdu jgħidu ħabba fija għax jien għamilt tat-tap. Għax it-tap ħażin biex jirriċiklaw. Hawnhekk ma semmaw xejn dawk in-nies, ara. Ara wieħdu, ara. Taraw? Net News żar ukoll il-bini li jinsab fil-viċin tal-grounds u li huma wkoll aċċessibbli għal pubbliku fejn hemm anke affarijiet mormija li ntużaw fit-teħid ta' droga. Dan fil-waqt li s-sinkijiet u l-amara kollha ta' dak li kien jintuża bħala bar insteraq minn fuq il-post.